Informazzjoni bażika dwar ix-xogħol transkonfinali. Ix-xogħol fid-djar tal-kura fit-tul jew fid-djar privati ħafna drabi jseħħ f'pajjiżi differenti. Il-moviment ħieles jagħmel dan possibbli. Madankollu, il-liġijiet tax-xogħol u r-regoli tas-sigurtà soċjali jistgħu jivvarjaw bejn pajjiż u ieħor. Liema regoli japplikaw jiddependi fuq l-istatus tal-impjieg tal-carer u t-tip ta' xogħol transkonfinali. Fil-biċċa l-kbira tal-każijiet tapplika l-liġi tax-xogħol tal-pajjiż fejn isir ix-xogħol. Madankollu, il-kopertura tas-sigurtà soċjali tista' tiddependi fuq jekk il-carer hijiex impjegata barra mill-pajjiż, stazzjonata minn pajjiż għal ieħor jew tgħix f'pajjiż u taħdem f'pajjiż differenti. Il-fejjim ta' dawn il-prinċipji bażiċi jgħin lill-carers, lill-impjegaturi u lill-familji jippjanaw l-arranġamenti b'mod korrett. Li tkun informat mill-bidu jgħin biex jinħolqu relazzjonijiet ta' xogħol ġusti u konformi għall partijiet kollha involuti. Għal aktar informazzjoni żur is-sit elettroniku tal-ILA